راديو ماريا اللي النصراني في الدار تياب. Insegwu Radio Marija. Nistednukom issa biex insegwu flimkien lil Father Hayden Williams, Franġiskan Kapuċin, se jkellimna dwar il-persekuzzjoni fil-ħajja nisranija. Ħanisimgħu imma twara jkollna ċans ukoll nagħmlu nresqu diffikultajiet tagħna biex Father Hayden iweġibna jekk idawwalna fil-fidi tagħna. Jesus, draw us ever nearer, hold us in your loving arms, wrap us in your gentle presence, and when the comes, bring us home. Nixtieq nsemmilkom eżis semmija ta' Radio Marija. Kellum jiena u jekk nitlob ftit fil-qalb tiegħi ħanara, jekk imma lejn Ġesu jixtieq li nirriflettu flimkien bħala qaħwa, bħala dixxipli l-kol kemm aħna tal-mulej Ġesu. Tret hekk fil-qalb tiegħi din it-tema tal-persekuzzjoni fil-ħajja nisranija. Ek naħseb li tema rilevanti anka kellna naraw statistika li reċentament ħafna anka ħarġet turi li l-insara huma l-iktar kategorija ta' persuni li huma ippersegwitati fid-dinja tal-lum. U dan qed ngħid mhux biss fl-Ewropa, imma qed ngħid across board madwar id-dinja kollha, għandna ħutna nsara li qegħdin imutu martri fi żminijietna li qed jiġu maqtula, xi kultant nisimgħu xi ħaġa fuq il-medja, xi kultant ma nisimgħu xejn fuq il-medja lanqas. Jekk ġifieri attakki li jsiru fuq il-knejjes tal-insara. Fiħdan l-Ewropa esisti aħna l-Maltin parti minn din ir-realtà Ewropea u koll għandna persekuzzjoni fuq il-fidi nisranija, forsi mhix persekuzzjoni ta' tixrid ta' dem, però hija persekuzzjoni b'mod iktar fina meta jaqtawna l-barra, meta jpoġġuna fil-ġemp, meta il-vuċi ta' Ġesu, il-vuċi tal-Knisja jippruvaw jitfawha. Il-barra meta donnu iktar me għaddi żmien qegħdin ngħixu f'realtà u f'soċjetà fejn il-fidi ma jridux li kollha aktar spazju soċjali, aktar spazju fis-soċjetà, imma nitfuha dejjem aktar fuq il-livell privat fil-ħajja personali tagħna mingħajr ebda rilevanzi soċjali, ġifieri tkun din il-pressjoni fejn ma nħallux il-fidi tagħna tinfluwenza aktar b'mod pożittiv is-soċjetà, il-kultura, il-leġiżlazzjoni, id-deċiżjonijiet anka il-pajjiż jieħu biex jibnu soċjetà fl-aħħar mill-aktar suppost iktar umana. Aħna l-fidi nisranija illum ukoll għaddejja minn persekuzzjoni. Ma nixtieqx li nitkellmu però fuq dan is-suġġett biex noqogħdu nitħassru lil nfusna, biex noqogħdu jgħidu hija ħasra fiex wasalna u kif spiċċajna u nibku lil nfusna nibku xortina. Xejn minn dan ħbib tiegħi. Nixtieq illi nitkellmu dwar din ir-realtà fid-dawl tal-kelma tAlla. Aktar milli jiena u intom ħbieb għandna xi ngħidu dwar il-persekuzzjoni tagħna bħala nsara fih dan is-soċjetà tagħna, fih dan il-kulturi tagħna, aktar il-mulej Ġesu x'għandu x'jgħidilna. Għaliex Ġesu huwa ċ-ċentru anka tal-istess persekuzzjoni illi aħna naddu minna. Mhux aħna ċ-ċentru esistijiet tal-persekuzzjoni kif naraw. Huwa l-mulej Ġesu. U jekk aħna dixxipli tiegħu iridu nisimgħu dak li Ġesu għandu x'jgħidilna, mhux dak li r-rabja
anqal fil-qalb tagħna, mhux dawk l-sentimenti umani tagħna jitilgħu fil-wiċċ, mhux jgħidulna nies ta' opinjoni anke huma ħassiba kif ħajnina jidhru nisorrif. Aħna eżistijaj, il-kriterju tagħna hija il-kelma talla, il-mulej Ġesu x'jgħidilna. Għalhekk nixtieq il-kol kemm aħna jekk għandna l-Biblja fi qrib tagħna nistgħu anke taqbduha ħalli tqalbu mejda xi l-iskrittura f'dawn is-siltiet li se nagħtikom. Però nixtieq ukoll li jekk kemmina dejjem żmien minn mument qiebes anke ta' persekuzzjoni bħalissa, hekk nixtieq li anke ninaqdu miegħek għażissija waqti anke f'solidarjetà Kristjana bħala aħwa insara u ħalli dan ikun mument anke ta' faraġ u fejqana lik bil-qawwa tal-kelma ta' Ġesu. L-ewwel kelma li nixtieq naqsam magħkom eżistija fuq din it-tema hija l-aħħar beatitudni illi Ġesu jagħtina fid-diskors tal-muntanja, allura qed nirriferu għad-diskors fil-Vanġilu skont San Mattew, kapitlu 11 u kapitlu 12. Mela, San Mattew, kapitlu 5, vrus 11 u 12, Matthew 5, 11 sa 12. Fejn Ġesu jgħidilna hekk: ħenjin intom meta jajrukom u jippersegwitawkom u jaqilu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax laskom kbir fis-smawiet. Hekk kienu persegwitawhom il-profeti li kienu qabilkom. X'nistgħu nieħdu eżistijaj minn tal-kliem ta' Ġesu, jew kif kien ħobb jgħid San George Preka leħen il-maħbub tagħna. L-ewwel ħaġa eżistijaj tolqotni Ġesu qiegħed jindirizzana direttament f'din il-beatitudni. Fil-waqt il-beatitudni l-oħrajn għal min jafhom Ġesu jgħid ħenjin il-foqra fl-ispirtu, ħenjin l-imnikta, ħenjin ta' qalbhom ħelwa, ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-aċċa l-ġustizzja, ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom, ħenjin dawk li jġibu l-paċi, ħenjin dawk li huma persegwitati, ma bagħad jgħidilna ħenjin intom. Ġesu f'din il-kelma jaf li dina tolqod direttament il-dawk li huma dixxipli tiegħu, għax il-mulej jaf li dixxipli tiegħu qegħdin ħajjiġu persegwitati. Allura din hija kelma li l-mulej rid tgħidha lilek personalment, toħodix ġenerali għal kulħadd. Ħuda għalik personali. U Ġesu qed jgħidek, ħenji dak li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-salt rasmewiet, mela hemm persekuzzjoni eżistijaj li għax tagħmel is-sewwa tistenna li tiġi persegwitata, Ġesu qed jgħidilna. Xi kuntant aħna eżistijaj nirraġunaw anke bħala nsara bil-maqlub u ngħidu imma minn fuq li nagħmel is-sewwa jiġri li hekk u min jagħmel il-ħażin ma jiġrilu xejn. Kollox imurlu tajjeb, il-dak iċaċpulu, il-dak ituħ l-opportunitajiet kollha, dak jieħu l-promotions, dak jiftħulu l-bibien, dak iżelu bih, dak jagħtu d-dnub tiegħu u jiena x'nagħmel is-sewwa, jekk nisbalja f'xi ħaġa żgħira mbagħad naqlaħħa, għax nagħmel is-sewwa ipattuli bid-deni, għax nagħmel is-sewwa jiena dejjem nder l-ikraħ, għax nagħmel is-sewwa u jiena rett allura li l-promotion ma jtuwilix. Tkun ippersegwitat minħabba s-sewwa. Jekk kien dixxiplu tal-mulej, eżistijaj, ibsa, ma jiex faċli, ħbib. Pero Ġesu qed jgħidilna dwar din. U Ġesu qed jgħidilna li aħna nkunu ħenjin iġifieri mimlijin bil-preżenza tal-Alla fl-aħħar mill-aħħar. Qed jgħidilna il-mulej qiegħed fikom, il-mulej huwa magħkom u tagħkom hija s-saltna intom li jippersegwitawkom. Però Ġesu jgħidilna intom meta jajrukom, jippersegwitawkom u jaqilu kull xorta ta' ħażen, tliet affarijiet. Tajjir, mela bil-klim, tgħidulek klim li jweġġawk, jajruk, persekuzzjoni li tista' tieħu forom fini, persekuzzjoni anke tista' tkun fiskiet, persekuzzjoni tista' tkun b'teddid ta' tri anonimi, persekuzzjoni tista' tkun li dejjem għaw kaċċajt, persekuzzjoni tista' tieħu dejjem forum differenti eżistiji. U jaqilu kull xorta ta' gideb. Ġifieri mhux bil-forsi jajruk, forsi anke b'xi nuqqas tiegħek minn kien qed tagħmel is-sewwa, jippersegwitak b'xi mod, imma jaqillu l-gideb fuqek u mhux gideb Ġesu jgħid kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom. Ġifieri Ġesu qed iħejjina mhux xi ħaġa lajt, kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom hija kelma ibsa. Ġesu qed jwissina li ħanaddu minnha u Ġesu jgħidan minħabba fija. U din importanti sistiji, li aħna nistgħu ngħaddu minn din ir-realtà kollha minħabba l-mulej Ġesu fil-ħajja tagħna. Mhux
Għax inti jistgħu jaqlu gideb għax jiru għalik fejn fjena għax inti għamilt suċċess, għax inti għamilt il-fama, għax inti għandek il-flus. Aħna Ġesu qed ikellimna malli jaqlu fuqek il-gideb kull xorta ta' ħażen jippersegwitawk jgħiruk minħabba Ġesu. Jiġifieri qed nitkellem eżistijaj speċifikament minħabba l-fidi. Aħna minnaw u ftit ieħor minnaw ftit xhur oħra fis-7 Ottubru jekk il-bambin irid jibda s-sinodu tal-isfijiet u fil-11 Ottubru jingħata bidu għas-sena tal-fidi. Propju matul din is-sena tal-fidi li ġejja fuqna illi għandna bżonn neżisti naraw kif se nħejju ruħna liha ħalli tkun sena qawwija ta' fidi vera fil-ħajja nisranija tagħna, però waħda mill-aspetti li żgur irdu naraw nħejju ruħna illi jekk jiena rrid nemmen bis-serjetà jiena irrid niġi ippersegwitat. U forsi l-persekuzzjoni hija kejl hija termometru ta' kemm aħna qegħdin ngħixu l-fidi tagħna b'mod radikali u bil-mod kif jixtieq Sidna Ġesu Kristu minna, minħabba fih, minħabba persuntu eżisti, għaliex aħna rafna li maħabba Alla fil-ħajja tagħna, għaliex aħna doqna l-mulej kemm hu twajjeb magħna, għaliex aħna nafu li Ġesu aħnina, allura aħna ma nibżawx nuru dak li aħna nemnu lil din id-dinja li qed titlef il-fidi, it-tama u l-imħabba, anka jekk tfisser li tippersegwitana, imma għal Ġesu aħna lesti li ngħaddu minn dan kollu. Iridu nistaqsu l-fidi tagħna qiegħda fuq dan il-livell. Jew il-fidi tagħna aħna għax nibżgħu mill-persekuzzjoni nirtiraw ta' malajr. Kelma ma ngħiduwix, eżempju tajjeb ma nagħtuhx, nitkaxkru mill-kurrent, opinjoni kattolika tagħna ma nurwix, nagħlqu ħalqna quddiem sitwazzjonijiet anka soċjali, politiċi, ekonomiċi illi huma kontra il-fidi nisranija. Għax nibżgħu mill-persekuzzjoni aħna qed nirtiraw minn dan kollu, għax nibżgħu mill-persekuzzjoni aħna qed nifqu nkunu merħ tal-art u dawl tad-dinja, ir-responsabilità eżisti qiegħda fuqna, mhux fuq imma ma jemminx. Il-Vanġelu lilna ġie moddi, aħna rridu ngħadduh. U dan minħabba Ġesu eżisti. Jekk m'hemmx di relazzjoni ta' mħabba miegħu. Aħna nkunu lesti nkunu persegwitati mhux għall-idea, mhux għall-ideoloġija, mhux għall-talim, imma l-persuna. Minħabba fija, minħabba l-persuna tiegħi Ġesu qed jgħidilna. U allura jekk aħna dixxipli vera tiegħu li aħna għandna attachment, aħna bonded, jew kif jgħidu żgħażagħ jekk hemm chemistry bejna u bejn Ġesu, allura aħna nkunu lesti eżisti li ngħaddu minn dan kollu. Is-sigrit hija hemm di relazzjoni intima profonda ta' mħabba mal-Mulej Ġesu biex inkunu lesti ngħaddu minn dan kollu minħabba fih u minħabba l-Vanġelu. U dan Ġesu fil-vers 13 ikompli jgħidilna ifirħu u tennew għax laskum kbir fis-smawiet, hekk kienu persegwitawhom lil profeti li kienu qabilkom. Ġesu qed jistedinna quddiem dan kollu nifirħu u nitennew għax ħlasna kbir fis-smawiet. Mela l-ewwel ħaġa li Ġesu qiegħed jistedinna nagħmlu meta ngħaddu mill-persekuzzjoni eżistijie li aħna ma nħarsux mill-persekuzzjoni mill-lenti ta' din id-dinja. Li aħna nħarsu leha mid-lenti tas-sald ras-smawiet, laskum kbir fis-smawiet mhix hawnhekk. Meta l-Madonna kelmet il-Bernardet ġewwa Lourdes, qaltilha jiena ma nwedekx li nagħmlek kuntent hawnhekk, ma nwedek li nagħtik il-glorja fil-ġenna, nagħmlek ferħana fil-ġenna. Dan is-sens tal-ġenna li ħafna drabi aħna qegħdin nitilfuh. Jew qed nirridu xi waqt tfal iż-żgħar, il-fidi fil-ħajja ta' dejjem qed tonqos ħafna anke f'pajjiżna, anka f'diversi nies, u allura jekk inti m'għandekx il-perspettiva tal-ġenna, jekk inti m'għandekx il-perspettiva tal-eternità fuq il-ħajja tiegħek, jekk inti l-ħajja tiegħek ma tarix minnu ċċari tal-ħajja ta' dejjem, allura idbatija u l-persekuzzjoni li anke tista' tgħaddi minnha minħabba Ġesu fi żminijietna, lilek talqek, tħossok b'nuqqas ta' tama, donna diqgħet ma tispiċċa, donna ħajtek lilek spiċċat, donna ħajtek lilek moklija, donna inti ġejt ikkundannata dil persekuzzjoni u dil-batija. Meta Ġesu qed jgħidlek ifraħ għaliex hemm realtà ikbar minn din il-ħajja li hija ta' dejjem. U dak li qed tgħaddi minnu issa għadek ma taf se jiswilek fl-eternità. Jekk aħna l-qalb tagħna għadha wisq marbuta ma' din l-art, ir-realtà tal-persekuzzjoni ma nista' nifhmuha u se nċedu l-armi u t-tiema. Ġesu jistidilna l-ferħ, però ferħ marbut għax tħares lejn ħajtek mill-ħajja ta' dejjem. Mhuwiex ferħ li ħatoqgħod tesperjenza hawnhekk. Hawnhekk tista' tkun ferħan imma x'temmen fl-eternità. Jekk il-ħajja ta' dejjem għalik mhix realtà vera, allura x'ferħ jista' jkollok waqt it-tbatija. Ma Ġesu interessanti, mhux qed jistedilna biex ngħixu s-sofferenza bil-geddum,
il-persekuzzjoni bil-geddum. Qed jistedinna li jkollna dan il-ferħ fil-qalb tagħna, maħbubin tiegħi. U jiena nemmen li l-ferħ fil-qalb tagħna jkun sinjal ta' evanġelizzazzjoni. Li inti kollok il-ferħ fis-sofferenza, bħalma kellhom ċerta qaddisin, bħalma San Franġista Assisi jidinna li l-ferħ perfett jinsab meta inti tkun miċħut, meta inti persegwitat minn ta' ġewwa. Jidinna dak il-ferħ perfett fil-ħajja. Dak il-ferħ isir sinjal ta' Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħek. Isir sinjal li Ġesu qam il-mewt. Isir sinjal għal min qed jippersegwitak stess illi Ġesu ħaj u qed jimlilek qalbek għax umanament int ma tistax tagħmilha. Imma bil-grazzja t'Alla u hemmhekk inti issir sinjal xut tal-qawmin ta' Ġesu Kristu fi żminijietna. Però Ġesu jkompli jgħidilna wkoll hekk kienu jippersegwitawhom il-profeti li kienu qabilkom. Mela, minnu profeta jiġi persegwitat, minnu mhux profeta, min mhux sowka ma jiġix jippersegwitat. Min jaqbad jintefa' mal-kurrent ma jiġix persegwitat. Ġesu qed jgħid nisma' kunu profeti, imsejħin tkunu profeti. U l-profeta jrid jiġi persegwitat ta' tox qalbkom. Però Ġesu fl-istess tgħid nisma' poġġu l-ħarsa tagħkom ukoll fuq dawk li qabilkom ġew persegwitati. Ġi għalhekk il-Knisja tagħtina il-mudelli fil-qaddisin, il-mudelli fil-martri, il-mudelli f'nies li għaddew minn tant persekuzzjoni minħabba l-fidi nisranija. Allura importanti wkoll li fil-mument ta' persekuzzjoni minħabba Ġesu biex inkunu nistgħu ngħixuha kif il-mulej jridna ngħixuha, aħna rrid ikollna l-mudelli tagħna li nħarsu lihom u l-Knisja għalhekk tagħtina l-martri forsi mhux ta' bxejn f'Ottubru li ġej wara li tiftaħ is-sena tal-fidi fil-11 Ottubru aktar tard il-Papa Benedettu 16 se jkollna l-ewwel kanonizzazzjoni u se tkun tal-martri. Propju fil-bidra s-sena tal-fidi il-Papa se jagħtina martri bħala mudelli tagħna ta' xi ġifieri temmen. Għax fi żminijietna ħanerġgħu mmorru għal dan l-ideal tal-martirju. B'mod differenti, forsi mhux li joqtluna fiżikament kif ġa spjegajt fl-Ewropa, imma jsoqtluna b'diversi modi oħrajn. Imma għandna bżonn li ma nibżawx inħarsu li dawn ħutna li mimlijin bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tant ħabbaw il-sidna Ġesu Kristu, tant emnu fil-Vanġelu li qudiem il-persekuzzjoni setaw jibqgħu fidili lej il-mulej Ġesu mingħajr ma tilfu t-tama, mingħajr ma tilfu l-ferħ fil-qalb u l-ħajja tagħhom. Ejja aħna żistiji meta ngħaddu persekuzzjoni nippruvaw niskopru jew l-mulej jipprovdilna nitolbuh għaddis li għadda minn persekuzzjoni u narawh kif għexa. Għandna l-San Stefano fil-bidu tal-Knisja, għandna tfal innoċenti niċċelebrawhom fi żmien il-miliet ukoll li ġew persegwitati minħabba Ġesu u ġew maqtula. Għandna l-ewwel apostli, San Pietru, għandna l-San Ġakbu, għandna l-San Pawl, tradizzjoni ta' Knisja żomm l-apostli mitu martri. Għanna tant modelli, anka martri fi żminijiet nesisti, anka il-Knisja tkompli tikkanonizza l-martri ħallittina daw il-modelli biex aħna ma naqtawx il-qalb tagħna f'dan kollu. Jekk inkomplu nduru San Mattew u mmorru mbagħad l-istess kapitlu 5 vrus 44 sa 48 mela Matthew 5:44 sa 48, Ġesu jkompli jgħidilna hekk. Jien ngħidilkom ħobbu il-edewa tagħkom u itolbu għal dawk li persegwitawkom biex tkunu li tmissirkom li hu fis-smawiet għax jitalla x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena sew fuq it-tajbin u jniżżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu l-min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom. Mhux il-pubblikani wkoll jagħmlu dan, u jekk issellmu l-ħutkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed, mhux il-pagani wkoll jagħmlu dan. Kunu mela perfetti, bħalmu perfett missirkom li hu fis-smawiet. Hawnhekk Ġesu qed jgħidilna żewġ modi kif inti tgħix il-persekuzzjoni. Vers 44. Li tħobb il-min qed jippersegwitak u li titlob għal min jippersegwitak. Ma dan nixtieq inżid li San Pawl fl-Ittra Rumani kapitlu 12 vers 14 li inti tbirek il-min jippersegwitak u ma tisħux. Mela l-min jippersegwitak li taffarijiet tittamillu inti. Tħobbu, titlob għalih u tbirku, skont il-kelma talla. Summon f'qalbek. Il-min jippersegwitak tħobbu, titlob għalih u tbirku. U dan għaliex jgħidilna Ġesu? Għax aħna boloħ le mhux għalhekk. Qed jgħidilna biex tkunu tixbħu l-missierkom li hu fis-smawiet u tkunu ulied denji tal-missier li anka fuq dawk li jippersegwitaw l-Alla. Alla xorta jitfa' l-barka tiegħu fuqhom. Xorta jtella x-xemx. Alla x-xemx jitellaħ għal kulħadd u x-xita jibata fuq kulħadd. Mela aħna rridu nixbħu dan Alla li huwa twajjeb ma' kulħadd. U hemmhekk
eżisti u nifmuha. Il-persekuzzjoni għalina hija opportunità biex aħna nevanġelizzaw, biex aħna nsiru sinjal tal-mulej Ġesu fis-soċjetà tagħna, mhux biex nirtiraw jew biex noħduha kontra, biex nisħtu il-min jippersegwitana. Le, biex insiru sinjal ta' Ġesu Kristu. Nazzarda ngħid l-ola sinjal. Jina nemmen eżistijaj li n-nisrani li ju persegwitat jagħti sinjal ikbar mill-mirakli, ikbar mill-fejqan u ikbar mill-eżorċizmi. Ikbar. Bħalma Ġesu fuq is-salib huwa sinjal ikbar mill-mirakli li jagħmel, mill-fejqan li jagħmel, mill-eżorċizmi li jagħmel. Hemmhekk għandek ċar il-grazzja tagħha kif qed taħdem f'persuna. Għaliex aħna umanament min jippersegwitana mhux inberkuh nisħtuh. Aħna umanament min jippersegwitana mhux inħobbuh noboduh. Aħna umanament min jippersegwitana mhux nitolbu għalih noqtluh kieku nistgħu. Biex naġixxu bil-maqlub tan-natura midimba u dajfa tagħna, l-grazzja talla biss tista' tagħmilha. U hemmhekk toħroġ ċar li talla mhux biss għalina imma anke għall-oħrajn. Kemm nixtieq eżistijaj, imma ktafert li nixtieq ngħid pro 20 minuta l kelli għad-dowli. Jiġifieri minna ftit ieħor nibdew nilqgħu t-telefonati tagħkom, però kemm nixtieqkom li dal-punt inżommu ħafna f'qalbna illi l-persekuzzjoni fi aħna irridu nsiru sinjal ta' Ġesu u hekk insiru sinjal qawwi ta' evanġelizzazzjoni fi żminijietna li għandna bżonnu. Diffiċli, però mhux impossibbli, kuraġġ għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. The name of Jesus sounds in a believer's ear. It soothes his sorrows, heals his wounds, and drives away his fear. Mela nixtiequ nistidnu ta' kollha li jixtiequ jċemplunna li jaqsmu esperjenzi, riflessjoni tagħhom jew jistaqsu xi ħaġa fuq dan is-suġġett li qegħdin nitkellmu fuq illum il-persekuzzjoni fil-ħajja nisranija tistgħu tagħmlu dan billi ċemplu l-istudios tagħna Radio Marija fuq 21 453 106 21453 106 jew nkella tistgħu tagħmlu dan anke permezz tal-SMS fuq 79 79 1023 7979 1023. The hungry soul and to the weary rest. Dear name the rock on which I build. You are my shield, my hiding place, my never failing treasury filled with boundless stores of grace. Hello? Hello, Yes. paċi miegħek. Paċi miegħek, Sinjura. Aziz Father Hayden, meta persuna tkun ippersegwitata għall-aħħar u 100% m'għandix ftija laqqas ta' xara u biex iżżomm il-paċi titlob il-maħfra għalkemm ma kellha dritt qatt li tagħmlu dan, din quddiem Alla, quddiem il-bniedem tidher dajfa, tidher li hija djufija, dik biss nixtieqna fil-paċi tal-qalb ikun hemm l-imħabba għax tajt avol jagħmlu l-ħsara, ħabbejt, ħfirt, anzi tlabt maħfra meta taf 100% m'għandekx ftija. Dik hi djufija, nitlob il-barka tiegħek u grazzi għal dak kollu li tagħmel fuq ir-radio. Ringrazzjak, Sinjura, il-miġeb il-mistoqsija tiegħek. Ara, l-ewwel ħaġa li persuna titlob maħfra miġu fija xejn hija sinjal ta' qawwa. Ġifieri il-persuna titlob maħfra meta taf li hija żbaljat hija sinjal ta' qawwa kbira, ta' umiltà kbira u ċertament il-mulej jbirek dik il-ħaġa. Meta persuna hija mhijiex ħatja ta' xi ħaġa u titlob maħfra ta' dik il-ħaġa, jiena ngħid wieħed għandu l-ewwel ħaġa fiha nfisha hija sentiment sabiħ li żgur biex terbaħ il-persuna l-oħra. Wieħed għandu joqgħod attenti li ma jakkużax lilu nnifsu b'affarijiet li ma jkunx ħati tagħhom.
għaliex xi drabi dik jista' jkollha riperkussjonijiet negattivi u serji fiċ-ċirkostanzi li tkun fihom. Ġifieri jekk jien m'iniex ħati ta' xi ħaġa u nieħu l-ħtija naċċetta ħtija li mhijiex vera, noqgħdu attenti x'jista' jkollha riperkussjonijiet tagħha. Xi drabi tista' tkun però mezz kif inti terbaħ il-persuna l-oħra. Ġifieri jekk tara li mhux se jkun hemm konsegwenzi daqs kbar u inti tbaxxi lilek innifsek tant biex titlob il-persuna l-oħra terbaħ an-naħa tiegħek, allura dak jista' jkun mezz kif inti terbaħ il-persuna. Idealment jien personalment inħobb insostni illi għandna nkunu fil-verità. Jiġifieri jekk jiena m'għandix ħtija ta' xi ħaġa, ma rridx noqgħod nieħu ħtija falsa fuqi. Jekk li niċċekken aktar biex niftaħ triq ta' umiltà biex nirbaħ il-persuna l-oħra, però fid-dialogu biex iwassal lejn il-verità, allura hemmhekk wieħed ipoġġiha f'dan il-kuntest. Tajjeb, però li wieħed jitlob maħfra dejjem sinjal ta' qawwa u anke ta' maturità kemm umana u kemm spiritwali. Min għandna magħna fuq linja? Allo. Għajtina, Sinjura. Marija, please. Għajli Marija. Ħana jlek l-ikbar persekuzzjoni hija li meta il-Madonna preżentat Ġesu għalila Zakkarija għalila sejf jifidlek qalbek biex juri kemm ħajqalaw fuqek. Għax daw is-setet kollha li għandna ħadd ma jemmen bil-Madonna. L-iktar waħda li għamlet persekuzzjoni għadditi hija l-Madonna obna. L-ikbar waħda. Il-persekuzzjoni hija ibsa għax dik-tri hija dejqa. U l-oħra le mhux dik-tri hija wiesa tax-xitan. U l-oħra d-dejqa hija tagħna. Però l-ikbar waħda il-Madonna tarx kemm joboduha, tarx kemm jaqlaw fuqha, qasmu reliġjon, inħabba il-partit, imħabba biex jagħmlu ta' saċerdoti, kif kienu jagħmlu s-saċerdoti għoddu ħdej il-mejjet u għet imut biex itħallilhom xi dar, jew eċċetera kif kienu jagħmlu qabel patrijiet. Issa jagħmlu huma dal-biċċa xogħol. Issa aħna maqsumin qegħdin, id-dinja maqsuma ma żżommx. Il għaliex? Għax minnu law inħabba partiti, inħabba setet, minnu li lem, u minnu li law jimna l-familja tiegħi kollha hekk. Maqsumin, allora d-dinja maqsuma ma tistax iżżomm. Nikkommenti dan fuq qed tgħidilna ta' Sinjura. Skużinara, fil-Bibja jgħidlek kollox, id-dinja ma żżommx hekk. Għandi joħroġ ngħid fuq is-salib. Pereżempju daw, għalhekk jibdew bis-salib, daw is-setet, isma' ara sarajlek jien. Mela, il-missier li qed irroddhom, qed irroddhom. Il-missier li ben u l-Ispirtu Santu, it-Trinità. Ġifieri bas-salib qiegħda Trinità isbaħħa tal-missier li ben u l-Ispirtu Santu Amen. Ġifieri dak il-ħin jinżlu it-Trinità mas-salib. Jinaw irroddu għax qegħdin il-qofol. Ħanwieġbek Sinjura taħalli nagħtu ċans anke l-interventi oħrajn li għandna. Nirringrazzjak tal-interventi tiegħek. L-ewwel ħaġa fuq il-figura tant għażiża ta' Omna Marija għalina l-insara kollha mhux il-Kattoliċi biss għax il-Madonna mhix tal-Kattoliċi, Madonnija tal-umanità kollha. Hija vera li ċerti persuni li għadhom ma femux ir-rwol ta' Marija fil-ħajja tagħna bħala nsara illi xi drabi jippersegwitaw vera l-Omna Marija. Dina tiġri minn mument tal-ieħor b'films, b'videos, b'istampi li ħorġu. L-Sardanita anka bidda ta' dawk stess li jemnu u li huma wlieda. Iġifieri vera li l-Madonna għaddiet minn tant minn dil-persekuzzjoni. Però Madonna hija mudell ukoll għalina. X'tagħmel il-Madonna fil-persekuzzjoni? Il-Madonna tibqa' tħobbna. Jiġifieri Madonna fejna fin jekk bina Ġesu fi Franza kien ippersegwitat, il-Madonna tered dant f'postijiet fi Franza, diret Lourdes, diret Rudibak, diret La Salette, dal-postijiet fejn Marija tibqa' turi ħnina bħala tibqa' tħobb anke l dawk stess li joħduha kontra tagħha u kontra bina Ġesu. Naħseb għalina l-Madonna hija mudell kbir ta' kif nibqgħu nħobbu ngħixu l-Vanġelu ta' Ġesu anka fil-moment tal-persekuzzjoni. L-istess ħaġa fuq l-ixju tas-salib. L-ixju tas-salib ukoll għandna ċerta persekuzzjoni fuq is-salib, ħafna nies li jridu neħħu is-salib mix-xena pubblika,
għal raġunijiet jew oħrajn, aħna qegħdin ngħixu f'soċjetà li hija pluralista li għandha reliġjoni differenti u rridu nitalmu kif ngħixu flimkien. Aħna kattoliċi rridu nitalmu kif ngħixu ma' min mhux kattoliku u mhumiex kattoliku li jitgħallem kif jgħix ma' min kattoliku. Li neqerdu l-affarijiet mhijiex soluzzjoni. Li nippersegwitaw il-xulxin mhijiex soluzzjoni. Xi darbi vera ngħaddu per persekuzzjoni minħabba din, però anke meta nwarbu is-salib jiena ngħid dina meta jridu jwarbu l-kurċifiss, il-mulej għajjem kurċifiss ieħor u dak tkun int. Jekk iridu jneħħu slaleb mix-xina pubblika ma jistgħux jineħħu lilna, aħna rridu nkunu dak is-salib. Is-salib għal xi stands for what? Is-salib jetem biex juri dil-imħabba sħiħa ta' Alla li dawk li qegħdin jiġduh. Jekk is-soċjetà tagħna llum tasal, forsi f'pajjiżna dalema f'pajjiżiet oħrajn li titneħħi s-salib, jiena u int lest nkunu dak li jfisser is-salib fi żminietna, lest nkunu sinjal radikali tal-imħabba ta' Ġesu. Iktar ninkwieta li ma jridux neħħu lilna milli neħħu s-salib, mistoqsija. Forsi aħna maħniex dik l-imħabba radikali, maħniex dik ix-xewka radikali fis-soċjetà tagħna, fil-kultura tagħna. Nirriflettu ftit. Għandna telefonata oħra? Hello? Hello, minn għandna ma nafu linja? Waqtinna l-linja. Ok, nista' ngħaddu għal xi messaġġ. Jiena nħoss il-persekuzzjoni qed tkun ukoll tibda minn ġewwa l-familja. Tfal li għalkemm tkun tajthom trobbija nisranija, dawn bħal donnom ma jridux. Jafu b'Ġesu Kristu u jirrifjutaw it-talim tiegħu. Grazzi u paċi. Kemm ir-realtà kieku kienna aktar ħin xtaqt naqralkom anka silta mill-Vanġelu ta' Mattu oħra meta Ġesu jgħid illi tal-familja stess ħajduru kontra xulxin minħabba fih. Din ir-realtà vera illi diversi anka f'pajjiżna f'Malta qegħdin jibdew jesperjenzawha. Illi tal-familja stess iduru kontra tiegħek għaliex inti temmen. Jadduk biżmien, iwaqqgħu kaċċajt, jirridikolawk, ma jridux statwi id-dar, ma jridux talb id-dar, ma jridux simboli reliġjużi, persekuzzjoni minn ġewwa. U dan minkejja li tkun tajthom trobbija tajba fuq dina irid nagħmel ħafna kuraġġ il-ġenituri. Għaliex illum jina ngħid li kif trabbi importanti, però mhux kif trabbi biss. Illum ma min jagħmluha u l-kultura kif tinfluwenzhom. U din qed ngħidha biex il-ġenituri ma jqogħdux jieħdu gilt fuqhom għal xejn. Jintqajt ma' ġenituri li jqogħdu jitfu l-ħtija fuqhom, forsi żbaljajna f'xi ħaġa fit-trobbija u jekk inti tajthom l-aħjar li stajta tihom ġenwinament u daw żvijaw minħabba l-ħbieb, minħabba l-mentalità tad-dinja u minħabba l-inganni tax-xitan fil-ħajja tagħhom, toqgħodx titfaħħa fuqek, issa inti titgħallem kif se ġib ruħek f'dan il-mument, fil-kuntest għalina Ġesu. Importanti li nibqu nuru l-imħabba, l-ħniena, nibqu nkunu sinjal tal-mulej Ġesu fil-ħajja tagħhom. Nerġa' ngħid, diffiċli imma mhux impossibbli. Iktar u iktar meta tkun fil-familja. Għax jippersegwitak xi ħadd barra mill-familja, tħossa imma sa ċertu punt. Meta jippersegwitak minn ġewwa, titqum u torqod ma' dik ir-realtà, allura tagħmilha wisq ferm iktar diffiċli. Ifisser li għandna bżonn iktar mill-qawwa ta' Ġesu fl-Ewkaristija fil-ħajja tagħna, iktar mill-qawwa tal-Ispirtu Santu, iktar mill-qawwa tal-komunità nisranija l-imħabba bejnietna bħala nsara biex ngħixu dawn il-mumenti flimkien. Għandna telefonat oħra? Hello, Father, nsellimlek Rita Farrugia jiena. Dilek ukoll Rita. Ngħidlek Father eżattament kif qed tgħid int. Jiena qabel dil-persekuzzjoni ta' biex timxi wara Ġesu kienet kidni ħafna sa ġieli waqgħet f'depression. Illum il-ġurnata bil-grazzja tal-Alla bit-talim u kif tajt inti bil-qawwa tal-Ewkaristija, bil-qawwa tal-kelma tal-Alla li fiha, illum tallimt Fader bil-grazzja tal-Alla li l-persekuzzjoni kważi nifraħ biha għax nemmen li Ġesu għalinnu stess jekk tridu timxu warajja erfgħu is-salib ta' kuljum u imxu warajja u l-persekuzzjoni hija parti mis-salib. Mela kif qed tgħid diffiċli imma mhux impossibbli. U għet nċempil naqsam dil-esperienza tijaj stess biex namel kuraġġ li l-nansara li rridu verament nimxu wara Ġesu. Biex fil-persekuzzjoni li niltaqgħu magħha, illum sirt ngħid inserraħ moħħi għax jiena mixja wara Ġesu. Mingħajr persekuzzjoni u salib minix wara Ġesu.
Allura rrid nagħmel il-kuraġġ il-dawħuti li rridu jimxu verament wara Sidna Ġesu Kristu biex nagħmlu l-kuraġġ, ma naqtawx qalbna. U dejjem inħobbu kif qed anke l dawk stess li jippersegwitawna. Inħobbuhom, nitolbu għalihom u nberkuhom. Din importanti ħafna, mhux nirrabjaw u noħduha magħhom, le, nkomplu nħobbu. Ġesu hekk għamel lilna wara kollox, anke meta noffendu u nweġġaw. Grazzi mill-qalb ta' din l-esperjenza tiegħek, testimonjanza. Konna bżonn testimonjanzi jekk nisimgħu l-xulxin għax jagħmlu kuraġġ għaliex anke runa l-umanità qedtilna li fil-bidu ma kienx diffiċli kważi tħall f'depression f'din is-sitwazzjoni, imma l-grazzja tal-Alla mexxietek hija vera għax mhix faċli. Ma ġifiri nistunidu ħafna klim sabiħ l-għu ħetin taħuti ġifiri, imma meta fil-prattika din hija ħafna diffiċli, però grazzi tal-Alla tagħmilha possibbli fil-ħajja tagħna u tajjeb li bħala nsara naqsmu daw l-esperjenza ma' xulxin, ħankabru xulxin fil-fidi nisranija. Nirringrazzjak, neħdu telefonat oħra. Hello, Father William. Għajdla ħabib. Il-paċi miegħek. Miegħek ukoll hija. Allura min juri li jobodok personali għandek tgħid viva Ġesu, tgħid għaddi kienu telefonata issa u saturi telefon fiċċi. Dak għandek turi li għandek tħobbu kull darba. Kompli segwina. Kompli segwina fuq il-radio ħaneħdu interventi oħrajn u natik tweġiba għal din il-mistoqsija tiegħek. Mela, San Pawl eżisti jgħidilna biex aħna nfaħru l-Alla x'intet li viva Ġesu f'kollox. Ma jgħidinix faħru l-Alla għal kollox, għax hemm differenza. Għaliex dak li hu ħażin mhux ġej minn Alla, ma nistgħux nfaħru għalih, però nistgħu nfaħru l-mulej fiċ-ċirkustanzi jibsa li nkunu għalihom, mhux għaċ-ċirkustanzi fihom infushom. Bħal Mart, il-Mart mhux ġej minn Alla, aħna qatt ma nistgħu nfaħru l-Alla l-Mart. Qatt. Però fil-Mart nistgħu nfaħru il-mulej Ġesu. Għalhekk l-istess ħaġa meta jagħmlu ħsara persekuzzjoni ma nistgħux nfaħruh għalija għax Alla qatt ma jriddeni, imma fid-deni nkunu għaddejjin minnu nistgħu nfaħru l-Alla. Allura jdir nagħmlu di-distinzjoni fina li jagħmel San Pawl, infaħru l-Alla f'kollox. Mhux għal kollox fis-sens dak li ħażin. Allura tgħid viva Ġesu anke f'dan il-moment, mhux kif ngħidu fil-marċi u fil-festi ta' ngħidu viva Ġesu, imma li fil-qalb tiegħek viva Ġesu tfisser mulej. F'din id-batija jiena nafda li nnifsi kompletament fik u nafda l-oħrajn fl-imħabba u l-ħnina tiegħek. Nerġa' ngħid, ma jfissirx li toqgħod taqbes u soda fil-qalb tiegħek ta' għax qed tkun imweġġa, però m'intix kundannat li tibqa' f'dak li ġieħ tiegħek. Mela, għanna messaċ ieħor li qed jgħidilnek I find it extremely difficult to forgive myself even after confession. The guilt feeling and despondency of crushing me. Hija jew oħti ma nafx minn bad dan il-messaġġ. L-ewwel ħaġa meta l-mulej ħafirlek nixtieqek verament temmen il-Ġesu ħafirlek. Forsi d-diffikultà tiegħek hija li taħfir lilek innifsek. Bl-istess imħabba li l-mulej ħobbna aħna rridu nħobbu mhux biss il-xulxin, imma rridu nħobbu anke lil nafusna. Jekk il-mulej ħafirlek, min intint biex ma taħfirx lilek innifsek. Nixtieq inħeġġek li forsi anke issib saċerdot li tista' tiftaħ qalbek miegħu sewwa u jitlob miegħek ħatirċievi din il-grazzja li taħfer lilek innifsek. Il-mulej ħaffirlek hija oħti. Aħfir lilek innifsek ħalli tirċievi l-fejqan li għandek bżonn. Mista ċorti dinna jien fader persekuzzjoni waħda għandi il-kompjuter naħseb itlob għalija. Ma nistax nifhem xi ġifieri persekuzzjoni waħda il-kompjuter. Jista' jkun li forsi ma nafx il-kompjuter tittifhem tgħidilna li huwa di qed tiġini f'moħħi li jista' jkun okkażjoni ta' dnub għalik bħalma diversi sfortunatament qed jaqgħu fix-xibka tal-pornografija fuq l-internet. U allura forsi qed tgħidu persekuzzjoni f'dan id-dawl. Realtà forsi darba nsib mument anke nitkellem ftit magħkom fuq din l-ixju tal-pornografija fuq l-internet li qed tkun susa għal diversi persuni li qed tkisser diversi realtajiet anke fi żwieġ u fil-familja fil-ħajja tagħna. Ċertament dawn realtajiet iridu niġġildulhom b'kull mezzi possibbli li aħna għandna anke teknoloġija stess li tista' tibblokka ċerti siti u nikkontrollaw l-użu tat-teknoloġija jekk nafu qed tagħmilna ħsara. Messaċ ieħor dinna nitlob lill-mulej li nikber tant fil-fidi li nifraħ meta nkun ippersegwitata. Proset.
meta m'intix kapaċi titlob trid għax aħna m'aħniex kapaċi nagħmluha, imma Alla kapaċi jagħmel fina dak li aħna m'aħniex kapaċi. Mela, waslilna l-ħin eżistijaj, sarilna l-ħin għal dan il-moment kollu li kena fl-imkien, nirringrazzjakom li segwejtuna, nixtieq nfakkarkom nħudu l-opportunità għal laqgħa tal tal-mir li jmiss li se nkun qed immexxi li ħadd tkun it-3-24 ta' Lulju, mela 3-24 ta' Lulju fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalbalzan. Nistidnu l-kulħadd però ma speċjali l-parroċċjani ta' Ħalbalzan u anke n-nies li jqogħdu madwar din il-parroċċja ħallija ħattart in-nies tal-akwata kollha ħalli nkunu nistgħu ninġabru flimkien għal din il-laqgħa ta' talb ma speċjali jew intom li tinsabu forsi xi ftit ippersegwitati li qed minn il-fidi nisranija qed tiddajjef minħabba l-persekuzzjoni ejjew ħalli ninġabru flimkien u nkunu nistgħu nirċievu tant grazzi ta' mħabba ħnina u fejqan mill-Mulej Ġesu f'dan il-mument. 24 ta' Lulju 7:30 filgħaxija Knisja ta' Ħalbalzan. Però id-Daily Joan ħanieħdu l-aħħar telefonata. Hello? Hello, Father Heini. Għajdi, Sinjura Hi. L-ewwel darba, Father Heini, però dejjem nisimak. L-ewwel darba qed tkellimni. Le, għad Alright. Però dejjem nisimak għax jien dejjem fuq Radio Marija. Importa, nkenni kol mhux oner. Mhix possibbli se nispiċċaw issa ta' konna nagħlqu l-programm. Okay. Ma tistax tiddini t-telefon. Ħanlek fuq motek ma nagħmluhomx fuq ir-radju. Ta' u ma tfekkas nitkellmu ħin ieħor. Okay, Sinjura. Ta' il-paċi miegħek. Nixtieq nagħlaq mument żgħir ta' talba għal dak kollha li għaddejjin minn mument ta' anka persekuzzjoni fil-ħajja tagħhom minħabba l-Mulej Ġesu. Mr. Qaddis, infaħrek nirringrazzjak minn qalbi għal dawn ħutin sara kollha li segwew illum dan il-mument. Nitlolbok sabiex intissaw bil-qawwa tal-Ispirtu Santu kif sawabtu fuq l-Apostli. Ħalli dawk kollha Mulej illi għaddejjin minn persekuzzjoni minħabba l-fidi, minħabba fik Ġesu, jimtlow bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek ħalli jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu l-Vanġelu anka f'dawn iż-żminijiet. Marija, Anna Ommijek, ħobbhom, Ġesu, għatihom il-fejqan fil-qalb tagħhom ħalli ma jeħlux mal-persekuzzjoni, imma l-persekuzzjoni tiġi trasformata f'mument ta' evanġelizzazzjoni. Ringrazzjawk Mulej għaliex inti tibqa' twettaq dan fil-Knisja tiegħek illum. Amen. blocking the light and the way. But the final decision to follow the Lord can shatter and blow them away.
He knew that